Dan il-programm se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejja Bet. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Karl Parnis bis-saħħa ta' ejjabet.com ħajwaslilkom daqsxejn ta' previżjonijiet fuq il-kampjonat Taljan li ħentlab il-weekend li ġej. Mela, il-ħamis sar sinonimu mela għal programm id-bassir. Programm imtella mill-Kamra Sportiva. U ġejt mitlub mid-direttur tagħna, Antonello Bela, biex għal dan il-weekend nitkellem fuq 3 partiti li se jsiru fis-Serja fl-Italja. Dawn il-partiti huma Juventus Atalanta li se tintlab is-Sibt fis-sitta, u mbagħad id-derbi tat-Toskana li ħintlab il-ħadd fit-tlieta fejn ħanaw il-Pisa kontra Fiorentina, u se nitkellmu wkoll fuq il-logħba Milan-Napoli li ħadd intlab il-ħadd fid-9:15 fil-għaxija. Ejjabet.com qed ituna dawn il-bets għal partita Juventus-Atalanta. Rebħa Juve 1.86, draw 3.56, rebħa l-Atalanta 3.99. Mela, jien naqbel ħafna u nemmenħa li l-Juventus ma l-Atalanta jieħdu 3 punti. Id-derbi tat-Toskana, derbi interessantissimu, Pisa-Fiorentina. Ejjabet.com qed jagħtuna daw il-bets. Rebħa għal Pisa 3.36, draw 3.28 u rebħa l Fiorentina 2.14. Mela, kellek tgħidli Karl, derbi dejjem derbi, nemmen li għalkemm ejjabet.com qed jagħtu lil Fiorentina bħala favoriti jien iktar imur għall-Lex, jiġifieri draw. Allura ħammur għall-bet ta' 3.28. Il-partitissima Milan-Napoli. Ħaġa tal-iskantament, id-draw huwa mogħti għal 3.15, rebħa l-Milan 2.58 li ipoġġihom daqsxejn favoriti, u rebħa għan-Napoli hija 2.74. L-opinjoni tiegħi hija li ħanerġa' mmur ukoll għall-iktar bet għolja, jiġifieri 3.15 fejn nemmen li il-Milan u n-Napoli jiġu fid-draw. Dawn huma tbassir biss, aħna nagħmlu dal-programm nagħtu isna opinjoni tagħna, u nfakkarkom mela it-tbassir tiegħi għall-programmi tas-serja li ġej huwa dawn it-tliet logħbiet mela Juventus 1, Pisa Fiorentina u Milan-Napoli draw. Ta' min ifakkar ukoll li meta tilabu għamlu dan mod responsabbli. U grazzi ejjabet.com għax bis-saħħa tagħkom aħna nkunu nistgħu waslulkom da' 2 minuti 3 tal-xi opinjoni tagħna. Ta' dan insellmulkom u jekk Alla jrid nawguralkom ħafna rebħ. Tinsewx imma dejjem ilabu b'mod responsabbli. Ejjabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Ejjabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Nselmilkom u nilqakom għal programm ieħor ta' bassir. Din il-ġimgħa jiena ħanieħu ħsieb il-logħbiet tal-Premier Ingliż fejn il-programm li għandna fit-tmiem il-ġimgħa għażil 2 logħbiet li huma Crystal Palace kontra Liverpool, logħba li se tintlab nhar is-Sibt fl-4, u l-logħba l-oħra hija Newcastle kontra Arsenal li se tintlab il-ħadd fil-5:30. Dwar il-logħba bejn Crystal Palace u Liverpool naħseb li ħadd tkun logħba interessanti. Liverpool leaders solitari wara 5 logħbiet li rabu l-5 logħbiet li labu, filwaqt li Crystal Palace
komplew bil-mod kif spiċċaw l-istaġun li għadda bir-rep tal-FA Cup u anke kif dew dan l-istaġun bir-rep tal-Charity Shield meta minn 5 logħbiet kisbu 9 punti u jinsabu fil-5 post tal-klassifika. Nemmen li hija logħba interessanti, Liverpool għalkemm rebħu l-5 logħbiet, però bħalma dejjem għedna sissa għadhom mhumiex it-tim konvinċenti li kienu l-istaġun li għadda minkejja l-ħafna akkwisti li għamlu. Jidher li t-tim huwa kemm xejn żbilanċjat qed jirbħu dejjem differenza average ta' gowl u d-difiża mhix waħda soda u qed taqla ħafna goals. Minna ta' Crystal Palace minkejja li tilfu plejer bħal Eze li jingħaqad ma' Arsenal irnexxielhom xorta waħda jżommu r-ritmu kif qed l-ewwel li kellhom l-istaġun li għadda u s'issa kellhom bidu pjuttost pożittiv għal tim meqjus bħala wieħed modest qatt ma jkunu kkunsidrati bħala wieħed mit-timijiet ewlenin li ħajċċelinġjaw għal-lig u l-fatt li wara 5 logħbiet jinsabu fil-5 post huwa sinjal inkoraġġanti għall partitari kollha tal-Palace. Il-bets ta' Ejjabet li għandna l din il-logħba huma rebħa għal Crystal Palace qiegħda 3.75, draw hija 4.00 fil-waqt li rebħa għal Liverpool qiegħda 1.80 li ovvjament jirrifletti li Liverpool huma favoriti li jiksbu 3 punti minn din il-logħba. Newcastle kontra Arsenal, logħba wkoll mill-aktar interessanti, logħba diffiċli għal Arsenal wara l-logħba li kellhom il-ħadd li għadda kontra Manchester City fl-Emirates Stadium fejn nexxielhom jiksbu punt fl-aħħar ħinijiet tal-logħba minkejja li letteralment iddominaw lill-avversarji tagħhom. Ovvjament Arsenal jekk iridu jżommu l-kuntatt ma' Liverpool jeħtieġ li jibdew jirbħu u mhux iwaqqgħu aktar punti. Nimmaġina li s-supporters tal-Gunners huma konxi li Newcastle huma avversarju kemm xejn ibes, però biex inkun qed kollox din is-sena Newcastle bit-tluq ta' Isaac li daqat proprju ma' Liverpool għadhom qed isibuha diffiċli biex jiskurjaw. S'issa skurjaw ftit fl-ewwel 5 ħarġiet tagħhom, fil-fatt għandhom 6 punti minn 5 logħbiet u naħseb li il-manager ta' Newcastle jrid jirnexxielu jsib soluzzjoni kif ħajimla l-vojt li ħalla l-attakkant Svediż biex it-tim tiegħu ikun jista' isib ix-xibka b'mod regolari. Min-naħa ta' Arsenal kif qed din is-sena għandhom tim aktar konklut milli kellhom fl-istaġuni li għaddew. Minkejja dan xorta waħda tiwaqqgħu il-punti speċjalment fil-konfronti diretti. Jekk iridu jiċċelinġjaw għar-rep tal-kampjonat, żgur li Arteta jrid jara kif ħajamel biex jirnexxielu jibda jirbaħ konfronti diretti li eventwalment kapaċi jwassluh biex jirbaħ jew jitlef ir-rep tal-kampjonat. Il-bets ta' Ejjabet għal din il-logħba huma rebħa għal Newcastle qiegħda 3.10, draw hija 3.55 fil-waqt li rebħa għal Arsenal qiegħda 2.15. U bħalma jiġdu dawn l-odds, Arsenal huma l-favoriti li jiksbu 3 punti għalkemm nemmen li riżultat ta' draw huwa l-aktar wieħed li jista' jitqies bħala realistiku. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni u ngħaddi l-linja lil sħabi biex jagħtu tbassir tagħhom dwar kampjonati oħrajn. L-aqwa esperjenza lokali fuq ejjabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. ejjabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wara li hemmhekk smajna li l-Kartwanisu Roberto De Brincat jgħidu tagħhom fuq l-aktar logħbiet importanti fix-xena tal-futbol internazzjonali,
Issa mislili biex ninkellimkom ftit fuq l-iktar logħbiet interessanti li ser ikollna fit-tmiem il-ġimgħa fil-kampjonat jew Malta Premier kif ukoll fil-kampjonat BOV Challenge. Kif qegħdin taraw il-logħba prinċipali ħad tkun fil-Istedju Nazzjonali f'Taqali meta nhar is-Sibt li ġej fil-5 ta' wara nofsinhar il-mexxejja Hibernians ser jkollhom wieħed mill-ewwel testijiet diffiċli meta dawn ser jiltaqgħu kontra champions Hamrun Spartans. Hibernians fil-fasl tal-kampjonat kisbu xejn inqas minn 14 il-punt u attwalment qegħdin fl-ewwel post tal-kampjonat. Hamrun Spartans min-naħa l-oħra rebħu 2-0 kontra Marsa Xlog b'mod konvinċenti fl-aħħar partita u issa qed ifittxu ukoll illi jilabu kontra Hibernians u brebħa anki jaqbżuhom fil-klassifika ftit jiem qabel ma l-Spartans jiddebuttaw fil-UEFA Conference League kontra Timpollak ta' Jagiellonia. Fil-fema tiegħi din naħseb ser tkun logħba ta' draw. Vera li l-ħibs għandhom l-injuries, vera li Hamrun Spartans se jkunu il-favoriti, imma jiena qed naħseb illi l-logħba tal-ħamis żgur se tkun f'moħħi il-team ta' Hamrun Spartans u anki wkoll nemmen li fil-forma li għaddejn bħalissa players bħal Lucas Vilela u Mendonca ta' Hibernians żgur illi naħseb hemm saħħa biżżejjed biex it-tim ta' Branko Nisevic jisraq droq liċ-champions renjanti. Il-logħba l-oħra li ser ikollna ewlenija mill-kampjonat Premier nhar il-ħadd li ġej din darba tkun fit-Tony Mezzina Stadium fis-7:15 ta' filgħaxija fejn Marsa Xlok ser jilagħbu kontra Birkirkara. Attwalment iż-żewġ timijiet għandhom 9 punti kull wieħed, Marsa Xlok ġejjin minn żewġ telfiet kontra Valletta u Hamrun Spartans, Birkirkara ġejjin minn żewġ rebħiet kontra Mosta u Naxxar, l-unika żewġ rebħiet taħt l-era Gianluca Festa. Fil-fema tiegħi naħseb illi ser tkun ukoll logħba interessanti li wieħed tissegwi u ma nħu xejn bi kbir jekk anki hawn ikollna riżultat ta' draw għalkemm nemmen illi Birkirkara tibda bħala favorita anki fid-dawl ta' forma. Voldiri nemmen li ħajġu draw ma nkun sorpriżi ma li l-Stripes jirbħu dan il-konfront. Minnaħa l-oħra fil-kampjonat BOV Challenge, il-logħba tal-ġimgħa ser tintlab il-ħadd ukoll din id-darba fis-6 ta' filgħaxija ġewwa il-Ground ta' Ċentinarju fejn Santa Lucia ser jiltaqgħu kontra Gudja United. Santa Lucia ġejjin minn telfa ta' 2-0 kontra Vgura United filwaqt li Gudja United rebħu 1-1 kontra Zebbuġ Rangers. X'naħseb minn din il-logħba? Nemmen li ħad tkun logħba wkoll tkun battuta bejn dawn iż-żewġ timijiet illi wkoll qed ifittxu illi jġibu l-ewwel vantaġġ wara dawn iż-żewġ logħbiet, biss jiena naħseb illi din il-logħba ser tkun logħba li jew tirbaħ Santa Lucia jew inkella se naraw draw fiha. Għaliex anke wkoll ma rridux ninsew li Santa Lucia fl-ewwel logħba tal-kampjonat rebħu 7-0 kontra t-tim ta' imtarfa għaldaqstant jista' jkun ukoll li l-tim bil-flokkijiet soħru blu ikollu iktar opportunitajiet ta' gols. Dak kollox minn ħatijaj għal programm id-bassir tal-lum, infakkarkom fil-messaġġ tal-sponsor tagħna ejabed.com. Dejjem ilagħbu b'mod responsabbli. Jekk ma jinqala xejn, jien narakom nhar it-tnejn għal programm ieħor botta u risposta. U ħsieb. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejjabed. Dejjem ilagħab b'mod responsabbli.